Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen wedet li l-Kummissjoni se tipproponi dalwaqt liġi ġdida Ewropea biex jiġu deportati persuni li jkollhom l-applikazzjoni tagħhom għall-ażil irrifjutata. Fit-tmiem is-summit il-mexxejja qablu li jkun hemm aktar azzjoni fuq il-fruntiera Ewropea, kooperazzjoni ma' pajjiżi terzi u dawk ta' transitu kif ukoll proċess aktar maġġel ta' ritorn. F'kummenti ma' TVM News il-Prim Ministru Robert Abela ċenna dwar il-proposta ta' Malta għal Return Hubs, ċentri ta' ritorn f'każi ta' persuni li ma jkollhomx jiet tal-ażil jew jaslu fil-pajjiż bla dokumenti. Il-mexxejja qablu wkoll dwar kuriduri legali u siguri għall-immigranti skont il-policies nazzjonali u saħħu li ħadd m'għandu dritt jabbuża mill-valuri Ewropej tad dritt tal-ażil. Lejlet il-Kunsill Ewropew Dr. Abela ħasem ukoll flaqa ma' numru ta' pajjiżi li trattat l-immigrazzjoni iddiskutew bosta temi oħra fosthom is-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani u reġgħu sejħu għal waqfien immedjat mill-ġlied kif ukoll is-sitwazzjoni fl-Ukrajna. Appellaw biex intemm ix-xogħol fuq il-Faċilità Ewropea tal-Paċi bilan li tingħata aktar għajnuna lill-industrija tad-difiża Ukrena kif ukoll li tingħata aktar assistenza militari. Ma' TVM News il-Prim Ministru Abela qal li Malta tibqa' ta' sosten lejn l-Ukrajna sa fejn tippermetti il-Kostituzzjoni. Dwar il-Lvant Nofsani il-mexxejja qablu li l-Unjoni Ewropea hija impenjata biex tnaqqas it-tensjonijiet u biex tingħata aktar għajnuna umanitarja. Il-mexxejja kkundannaw l-attakki tal-Iran fuq l-Iżrael u fakru fid-dritt tal-Iżrael li ddefendi lilu nnifsu. L-Unjoni Ewropea qablu l-mexxejja se tibqa' kommessa lejn sigurtà u l-istabilità fir-reġjun. Ma' TVM News il-Prim Ministru saħaq li l-irwol b'saħħtu tal-Iran għandu jkun biex inaqqas il-konflitt u mhux il-kontra.